Inti qabelkom ħalli Il-ħadd tajjeb. Ġibna lilu minn flok Daniel għax Daniel kaput, ma jiflax. Eżatt. Dan huwa shooter u ħanġelukom tirriflettu u naraw ukoll x'inhu għaddej madwarna. Eżatt, intom jekk taraw xi ħaġa interessanti bħas-soltu jbatunna fuq dan l-email shooter@danusan.com. Tlaqna. Eżatt. Żmien il-miliet u l-miliet mhux biss però iġib miegħu ħafna skart. Ejwa, għandak anka ħabba l-fatt illi il-mod kif namlu il-shopping, kif nixtru l-affarijiet imbidel. Għara, ħanurik. Meta kont zaħir jiena. Mela, immaġinaw li da jiena zaħir kemm jiġbaħni ju. Xi disgrazzja. Ejja, kompli għażelen. Dak iż-żmien biex nixtri xi ħaġa rid nitlaq mid-dar, imur tal-linja, nasal fil-ħanut, nażel, nipprova. Inħallas. U l-iktar kien itini basket. Ciao, Jiġifieri f'dal każ l-ambjent kif ġie impattat. Mela, tal-linja biex wasalaw ftit petrol qed nitkellmu u diesel tajjeb, imbagħad wasal hawnhekk. Sissa ma għamilna xejn, hemm riċevuta dik tal-karti, meta kienu jtuwielek dak iż-żmien għax mhux tant kienu jtuwielek, u l-basket tal-karti, ġifieri l-impatt kien mill-inqas. Issa dajjena llum il-ġurnata. Biex nixtri l-istess oġġett, kull ma rrid nagħmel huwa li mill-kumdità tad-desk tiegħi nidħol fuq il-website, insib l-oġġett, nafas buy now, u l-oġġett jasal id-dar. Però biex l-oġġett jasal id-dar għandi, erġajna ara kemm hemm affarijiet li jridu jsiru. L-oġġett irid jidħol ġo pakkett. Dan il-pakkett se jmur bi fuel sal-airport jew inkella l-ajruport, imma għandek l-ajruplan li għandu l-fuel jew inkella l-vapur li għandu l-fuel jasaraw Malta tal-posta biex iġibulek hawnhekk jew il-kurjer ħajerġa' jaħli l-petrol. Ġifri l-ammont ta' impatt fuq l-ambjent, dik li aħna ngħidu carbon footprint, hija enormi. Wara li niftaħ il-pakkett, imbarazz kollox isir minni. Kif qed taraw ix-shopping meta nixtru l-affarijiet aħna da joħloq ħafna u ħafna skart. Issa ftit minnu jista' jiġi riċiklat, però meta ngħidu riċiklaġġ fil-każ ta' Malta, se jiġri, jiġi esportat, ġifieri qed nitkellmu diesel biex jinġar, diesel tal-vapuri, imbagħad il-makkinarju biex jiġi riċiklat, ġifieri erġajna qed impoġġu ħafna iktar fuq l-ambjent tagħna. ċirku vizzjuż li ma jispiċċa qatt. Imma aħna rridu nagħmlu xi ħaġa u fil-fatt ħdimna fuq kanzunetta illi propjament tgħinek fi żmien il-milied biex toqgħod ftit attent u tkun iktar sostenibbli. Żmien il-miliet taħseb ftit kemm jintremew. Karti fejn mar-rigali, Materjali naturali, ma naħsilx frikettazzi, disposable grazzi. glitter sal-atmosfera. Konsjetta falsa, Dik għaddera. isbaħta vera. Tużax boros ma' xirjiet, inqas plastik dal-miliet. Pakket il-ma nieħdu b'xejn. Laro, isaffi l-ma tal-mejt, isma' minni ħanajdlek kelmtejn. Tajjeb għall-ambjent warbutna nibdew bil-lafingin u l-ambjent jgħidlek grazzi bil-qudiem. U dan kien shooter tal-lum nispera li ġibnikom daqsxejn kunxi x'jiġri fi żmien il-miliet. Ekku x'jiġri għall-ambjent fi żmien il-miliet. Għall-ambjent. Aħna niltaqgħu għada fuq shooter.